Llum kellna seduta oħra fil-kawża li qed nagħmlu kontra l-Avukat Ġenerali biex ikollna aċċess kif anke tiddetta l-liġi għar-rapport intier tal-inkjesta ta' Aaron Buġejja rigwardanti il-każ tal-Grant. Illum xehed Kurt Farrugia. Kurt Farrugia illi qal li konferma illi kellu kopja sħiħa tar-rapport. Kurt Farrugia li huwa l-persuna u spjegalna hu stess illi jieħu ħsieb il-messaġġ politiku u qala 3 darbiet il-messaġġ politiku tal-Gvern ta' Kastilja, tal-Prim Ministru. Kurt Farrugia li qal illi kellu aċċess għar-rapport sħiħ ara biċċiet minnhom imma għal darba darbtejn tlieta jgħid illi dan ir-rapport li kien fundamentali pereżempju għal Keith Schembri li jiġi il-boss tiegħu, illi għal Keith Schembri kien fundamentali dan ir-rapport, illi għal xhur kien qed jistenna l-eżitu ta' dan ir-rapport u jgħid bil-ġurament għal darba 2-3 li dan ir-rapport u l-kontenut tiegħu ma talabux Keith Schembri, ma taħx lil Keith Schembri, ma ddiskutihx ma' Keith Schembri. Kurt Farrugia li għandu l-informazzjoni kollha għandu l-lodot illi l-kap tal-oppożizzjoni m'għandux. Kurt Farrugia illi ma kellu l-ebda projbizzjoni la mill-Avukat Ġenerali u inqas mill-Prim Ministru li qal pubblikament u qal lilu illi jrid jippubblika dan ir-rapport illi fl-istess nifs jgħidilna li ma użax minn dak ir-rapport. Kurt Farrugia li effettivament għandu l-informazzjoni, jaf l-informazzjoni u aħna nafu illum illi b'dik l-informazzjoni u rrid għandu xogħol għandu dmir illi jwassal il-messaġġ politiku tal-Gvern. Huwa surreali kif il-magna tal-informazzjoni tal-Gvern għandha informazzjoni illi l-oppożizzjoni m'għandix. Huwa surreali kif l-iżbilanċ politiku f'dan il-pajjiż ma' kull ġurnata illi qed tgħaddi il-Gvern qed jibqa' illi għandu dak illi l-oppożizzjoni m'għandix. Illum assistejna, llum kellna il-konferma illi min fil-Gvern imħallas minn flusna biex iwassal il-messaġġ politiku tal-Gvern għandu informazzjoni illi qed juża illi l-oppożizzjoni m'għandix aċċess għaliha. Żbilanċ politiku ikbar minn dan ma jeżistix.